Ja, bħala co-chair tal-working group tal-Parlament Ewropew fuq il-diżiż tal-diabete, jiena flimkien ma' Kristel illum laqajna kemm lill-NGOs li jaħdmu f'dan il-qasam kif ukoll lill-rappreżentanti mill-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt kellna rappreżentant tal-Kummissarju li juhu ħsieb is-saħħa pubblika, kif ukoll rappreżentant mill-Kummissjoni dwar ir-riċerka u l-innovazzjoni. Dawn huma żewġ kummissarji importanti ħafna il għaliex biex nindirizzaw id-diabete irridu bil-fors nindirizzaw u ninvestu f'riċerka, però rridu wkoll nindirizzaw ikollna strateġiji kemm nazzjonali kif ukoll azzjoni u miżuri Ewropej fejn nindirizzaw id-diabete innifsu. Jiġifieri aħna fil-livell Ewropew qegħdin nippruvaw illi nqajmu aktar kuxjenza mhux biss fl-MEPs biex anke l-MEPs f'xogħolhom u f'ħidmithom ikunu jistaw jissapportjaw miżuri li jittargetjaw il-challenges, l-ostakli li nies li għandhom id-diabete jisibu fil-ħajja, pero anka sabiex meta jkunu qegħdin jiddiskutu pereżempju il-budgets tal-riċerka, ikunu hemmhekk konxi tal-riċerka għal xiex tista' twassal. Bħala working group aħna mhux biss irridu nqajmu iktar għarfien fost il-Parlament u mal-Kummissjoni, però rridu qegħdin insejħu wkoll għal miżuri u azzjoni speċifika x'għandha tittieħed. Qegħdin ninsistu illi pereżempju kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea għandu jkollu strateġija nazzjonali. Illum ir-rappreżentant tal-Kummissarju informana illi jagħtu wkoll jassisti lil dawn il-pajjiżi membri stati sabiex ikunu jistaw iħejju din l-istrateġija. Irridu wkoll il-Kummissjoni anka fuq livell Ewropew illi jkun hemm aktar biex ngħidlek kooperazzjoni u aktar implementazzjoni effettiva tal dawk li nsejħulhom preventive measures, jiġifieri li aħna nipprevenu in-nies milli jaslu sabiex ikollhom id-diabete. U dawk għandek ħafna miżuri, għandek il-miżuri li wieħed irid jara kwistjonijiet ta' obeżità, x'inhuma l-kawżi, x'inhuma l-kawżi tad-diabete, wieħed jippromotja aktar healthy lifestyles. Anka għandna wkoll qegħdin nippromovu wkoll qegħdin ninsistu sabiex il-Kummissjoni tibni kooperazzjoni anka bejn il-Membri Stati mhux biss fuq kif tipprevjeni id-diabete, imma anka fuq kif timmeneġja. La darba inti ikollok id-diabete, kif sanejnuk, kif is-saħħa, is-sistemi tas-saħħa għandhom jgħinuk biex inti timmeneġja d-diabete illi inti qed tgħix biha. Tkellimna wkoll fuq l-importanza il-tfal illi ikollhom id-diżiż tad-diabete ma jiġux immarġinalizzati jew imwarba fl-iskejjel. Jiġifieri jiena nemmen il-tfal bid-diabete għandhom ikunu empowered fl-edukazzjoni u mhux disempowered. Ġifieri jekk għandhom bżonn trattament anka waqt il-ħin tal-edukazzjoni dan m'għandux itellifhom mill-aċċess effettiv għall-edukazzjoni tagħhom. Dan huma ftit mill-miżuri illi qegħdin naħdmu fuqhom, però żgur illi diġà qed nitkellmu jiena Kristel u anka Chris bħala r-rappreżentant tal-Koalizzjoni Ewropea tal-NGOs diġà qegħdin inħejju wkoll it-tieni u t-tielet attività illi għandna pjana lih u se nkunu qegħdin naħdmu fuq żewġ binarji. Fuq il-binarju illi nkomplu insaħħu nkomplu d-diskussjoni tagħna mal-Kummissjoni, mal-Kummissarju tal-Saħħa Pubblika biex inkomplu anka nagħtu priorità lid-diabete u anka inkomplu nqajmu għarfien fost l-MEPs ħalli meta niġu biex nagħmlu possibilment anka xi reżoluzzjoni jew xi mozzjonijiet oħra fil-Parlament inkunu diġà għandna s-support ta' kollegi tagħna l-MEPs l-oħra. Ċertament is-saħħa pubblika hija xi ħaġa li taqa' fid-diskrezzjoni tal-Gvern tal-Membri Stati. Però l-Kummissjoni għandha rwol importanti x'taqdi f'dik il-settur. U rwol tal-Kummissjoni huwa illi tara illi hemm kooperazzjoni u mhux biss kooperazzjoni, ma anke hemm ħidma illi ħidma flimkien sabiex wieħed jindirizza dawn id-diffikultajiet, dawn iċ-challenges. Id-diabete ma teffettwax
nies ta' wieħed mill-membri stati biss, imma ovvjament taffettwa lill-Ewropa kollha. U allura huwa importanti illi mhux biss nindirizzaw chronic diseases, imma f'dawk il-chronic diseases nidentifikaw ukoll l-ispeċjalizzazzjoni tad-diabete sabiex inkunu nistgħu wkoll nindirizzaw id-diabete. Naħseb illi rridu wkoll nirrikonoxxu hawnhekk nixtieq nirrikonoxxi jien ukoll mhux biss il-ħidma tal-NGOs biex qajmu iktar għarfien u biex jgħinu il-nies li għandhom id-diabete, imma rrid ukoll ngħid grazzi verament minn qalbi lill-professjonisti kollha li jaħdmu fil-qasam tad-diabete, ġifiri lit-tobba, lin-nurses, lill-aids. Dawn huma kollha nies illi jaħdmu ma' persuni li għandhom id-diabete, anka pereżempju diabetic clinics li aħna għandna Malta. Huma nies li qed jagħmlu xogħol siwi ħafna, naf illi ħafna drabi ikunu inondati bil-workload tagħhom, però żgur illi jaħdmu mill-qalb. F'Malta, kif qed tgħid inti, għandna inċidenza kbira tad-diabete u għalhekk huwa importanti illi konna pjan illi jitwettaq sew u jitwettaq b'mod effettiv. Jiena għalhekk ukoll irringrazzjajt u nkompli nerġa' nirringrazzja lil professjonisti kollha illi jaħdmu ma' nies bid-diabete. Irridu nkomplu naħdmu, però rridu nkomplu naħdmu fuq ħafna livelli. Kemm fuq il-livell tal-prevenzjoni tad-diabete, ġifieri rridu nidentifikaw min huma n-nies fir-riskju illi kollhom id-diabete u rridu naħdmu magħhom. Rridu naħdmu magħhom billi nagħtuhom l-arfin li għandhom bżonn, billi nħeġġuhom jgħixu stil ta' ħajja illi jżommhom milli jsiru diabetiċi. Però rridu wkoll nimmeniġjaw jew nagħlmu lil dawk li għandhom id-diabete jimmeniġjaw id-diabete tagħhom. Għandna wkoll bżonn ninsaħħu nagħmlu iktar effettivi l-screening programs, però dawn huma affarijiet illi kull stat membru għandu bżonn jagħmel. Aħna minn hawnhekk jiena u Kristel l-MEP Daniża li wkoll hija co-chair ta' dan il-working group. Bieħġarna u bl-enerġija tagħna qegħdin nipprovaw kemm jista' jkun illi l-Kummissjoni stess tkun qed tieħu on board illi jkun hemm aktar kooperazzjoni bejn l-istati biex jaħdmu aktar flimkien f'dan il-qasam. Il-Kummissjoni Ewropea, kif smajna dal-għodu, r-rappreżentant tal-Kummissarju dejjem kienet jirreferi għall-politika fil-konfront ta' chronic diseases, jiġifieri mard kroniku. Jiena nifhem illi hemm bżonn illi nindirizzaw il-mard kroniku, però il-mard kroniku huma ħafna. Ġifieri mhumiex biss il-kundizzjoni tad-diabete, imma hemm kundizzjonijiet oħra. Nemmen illi kull kundizzjoni għandha wkoll l-ispeċifikazzjonijiet tagħha. Jiġifieri pazjent li għandu diabete għandu jiffaċċja challenges fil-ħajja differenti minn pazjent li għandu marda kronika oħra. It-tnejn li huma importanti u t-tnejn li huma ħaqhom ir-rispett u li aħna ngħinuhom f'dawk iċ-challenges li jkollhom. Però naħseb illi d-diabete iżjed u iżjed qed naraw id-data li qed tajdilna illi ħajkompli jiżdied in-numru ta' persuni bid-diabete, allura iżjed u iżjed nemmen illi fil-pakkett kollu ta' chronic diseases irridu nindirizzaw ukoll id-diabete b'mod speċifiku.